Skont Marija Efimova, ir-Russa maħruba minn Malta biex ma tiffaċċjax il-ġustizzja, biex wieħed ikun oġġettiv dwar xi ħaġa, l-ewwel iridu jisplodu lil-ommu, martu jew bintu. Dan il-kumment Efimova għamlitu fuq Twitter lill-ġurnalist Xavier Balzan b'reazzjoni għall-artiklu miktub minn Balzan taħt it-titlu My Kind of Rule of Law. F'dan l-artiklu Balzan jitkellem dwar l-interessi ta' persuni diversi u kif hemm min irid ipinġi lil Malta bħala mafia state filwaqt li jostor l-involviment ta' ċertu nies f'affarijiet li jkun qed jirrapporta dwarhom. B'reazzjoni għal dan l-artiklu dettaljat li fih Balzan wera kif il-gazzetta tiegħu tirrapporta mingħajr ma tħares lejn wiċċ ħadd, Efimova qaltlu Interesting, reasoned opinion. One drawback. To be objective on a matter, your mother, wife, daughter should be blown up first. Balzan irreaġixxa billi qal li dan kien kumment puerili tal-hekk imsejħa whistleblower ċelebrità. Barra minn hekk tenna li jifhem id-differenza bejn il-gossip, fake news u ġurnaliżmu inġurjuż u sponsorjat ma' ġurnaliżmu appoġġjat mill-fatti. Marija Efimova għamlet diversi akkużi fosthom dwar il-Prim Ministru, akkużi li qatt ma kien hemm prova dwarhom u minkejja li Daphne Caruana Galizia kienet tgħid li għandha l-provi, Efimova qalet li m'għandix dokumenti. Iżda Efimova anke dwar pulizija għamlet akkużi, tant li wieħed mill-każi li għandha l-qorti hi ta' akkużi folots fuq uffiċjali tal-korp fosthom Jonathan Ferris biex iż-żewġ suppost whistleblowers tal-klikka ta' Simon Busuttil spiċċaw igidbu lil xulxin. Dak ma' Ferris huwa wieħed mill-każi li ħarbet minnhom Efimova meta telqet minn pajjiżna bin-nies tal-Occupy Justice jagħmlu minn kollox biex jgħinuha ma tiġix lura għax iridu li l-verità ma toħroġ.